It-tnejn fil-odun il-kawza tal-libelli Edgar Galia Kurmi l-kapta s-segretariet privat tal-Prim-ministru f għamel kontra l-editur maniġerjali tal-Media Today, Xavier Balzan. Fuq mis -so tal-avukata Xavier Balzan, Tony Bella, Edgar Gallia Kurmi għammetta li għadda li l-prezentatur tal program Bondi Plus, Lubondi, e-mail privata u konfidenziali li terza persuna batet li l-Prim-ministru Lorenzo Gonzi. L-email kienet mibawta lil prim ministru minn Joe sajd. Galja kurmi għalli waqt li fl-email konfidenziali li għadda l Lubondi Joe faħar faħħar lil prim ministru, fil-publiku l-istess Joe sajd imbat i kritika l prim ministru. Waqt li kien għet il-mistoqsijiet l Galja kurmi, Tony Abela kien interrot mill avukat ta' Galja kurmi, Joe Zamit Mempel. Tony Abela appella lil Zamit Mempel biex jitħan la il-xol F'dan il-moment intervjena l-Maġistrat Francesco de Pasquale li talab li l-Toni Abela biex ma juqoċi pal istampa Dr. Abela ċaħat li kien għet jammel dan un-sista l li jitħan jibqa jammel il-mistoqsijiet tijaw. Il-Maġistrat de Pasquale ikkundanna li l-Dr. Abela l-dan la ġirtijaw u multax 250 euro. Il-kawza tal bel tkompli tinstema' fi frar tas-sena d-dihla.